Il-bieraħ bdew il-festi tal-indipendenza fuq il-fosos tal-Florjana. L-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija flimkien mal-Viċi Kap David Aġus iltaqgħu man-nies li kienu preżenti kif ukoll żaru diversi stands. Il-fosos huwa mimli stands u żoni differenti għal nies ta' kull età. Infatti f'kull ġurnata ser ikun hemm żona miftuħa tfal. Apparti minn hekk hemm stands li jippromuovu l-isport. Fl-ewwel serata tal-bieraħ kien hemm l-ewwel spettaklu bil-mużika fejn ipparteċipat it-tribute band Killer Queen. Millum kuljum se jkun hemm diskussjoni politika indirizzata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'teatru miftuħ. It-tnejn mbagħad fuq il-palk prinċipali jittila l-konkors tal-Kanzunetta Indipendenza Junior filwaqt li tlieta jittila l-konkors tal-Kanzunetta Indipendenza fid-9 ta' filgħaxija. Kuljum se jkun hemm divertiment live fuq il-palk prinċipali bis-sem ta' diversi bands. Fost id-diversi stands li se jkun hemm fil-villaġġ tal-Indipendenza hemm stands ta' Net Television fejn in-nies jistgħu jiltaqgħu ma' diversi personalitajiet kif ukoll isegwu episodji ta' programmi differenti fosthom episodji tal-programm 20 sena Net Television li qed jixxandar fl-okkażjoni tal-20 sena mill-ftuħ ta' dan l-istazzjon. Imbagħad il-qofol tal-attivitajiet fuq il-fosos tal-Florjana jintlaħaq bil-mass meeting ta' nhar il-ħamis li se jkun indirizzat mis-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley u mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.